Il-budget tas-sena d-dieħla għandu l-akbar allokazzjoni li qatt kellu l-qasam tal-Gvern Lokali, kif din żdiedet b'7 miljun euro meta mqabbel mas-sena kurrenti. Dan intqal mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafaċivelli f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta. Il-budget tas-sena 2024 se jkun qed jagħti l-akbar żieda fil-qasam tal-Gvern Lokali, dik ta' 7 miljun euro żieda fuq is-sena l-oħra. Dan sabiex jissarfu fi proġetti fil-komunitajiet tagħna għar-residenti tagħna. Intqal li din is-sena 37 kunsill lokali madwar pajjiżna benefikaw mill-iskema Komunitajiet Aktar Siguri u Organizzati b'fond ta' aktar minn 320,000 euro. Qalet li s-sena d-dieħla se tkompli l-implementazzjoni tal-viżjoni strateġika li se twassal sal-2030. Is-Segretarju Parlamentari spjegat li d-diviżjoni tal-Gvern Lokali se taħdem biex tiġi żviluppata pjattaforma diġitali komuni bilan li residenti jkunu jistgħu jaċċessaw is-servizzi tal-kunsilli lokali b'mod online. Zerafaċivelli semmiet li se jkompli jingħata taħriġ speċifiku lil ħaddiema kollha tal-kunsilli lokali biex ikomplu jkunu effiċjenti.